Id-deputat nazzjonalista Therese Comodini Kakija ħarġet tattakka għatta bla ħabel id-deputat ieħor nazzjonalista u ex-kap nazzjonalista Adrian D'Elia. Dan fuq il-kontroeżami li D'Elia għamel fil-qorti lill-editur tal-Avim Malta brabta mal-libell li fetaħ D'Elia kontra s-sit li fuq u għata għandu kontroll enormi l-istrateġista tal-kap Bernard Grech, Chris Peregin. Fuq Twitter, Comodini Kakija li ila bit-tikketta ma' D'Elia tant li ridet tħodlu postu bħala kap tal-oppożizzjoni, għalet li dak li għamel D'Elia fil-qorti mal-Avim Malta kien surreali u dak li sejħet bħala poor taste. Permezz tal-kidba tagħha, Comodini Kakija implikat li D'Elia bħala membru parlamentari spiċċa jattakka l-libertà tal-istampa. Comodini Kakija li fleqqel tal-ġlieda biex D'Elia jitkeċċa minn kap, tant li sfiduċjatu marret ant il-President Malta biex tkun i kap tal-oppożizzjoni, kienet qajret lil D'Elia bħala captain tal-futbol b'saqajh fil-ġibs. Din mhux l-ewwel darba li Comodini Kakija ddefendiet lil Avim Malta fil-kawża tal-libelli fetaħ D'Elia u attakkat anki lill-ex kap nazzjonalista. Is-sajf li għadda Comodini Kakija wieġbet lil D'Elia taħt kitba li fiha l-ex kap nazzjonalista kien ħabbar li fetaħ il-kawża tal-libell kontra s-sit imsemmi. Fil-kumment tagħha Comodini Kakija kienet ikkundannat l-aġir ta' D'Elia u sejħitlu bħala attakk fuq il-medja. Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech baqa' qatt ma ħareġ jiddefendi lil Adrian D'Elia fuq il-kawża tal-libell li fetaħ wara lil Avim Malta, rrappurtat li D'Elia kien f'komunikazzjoni mal-allegat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizia Jorgen Fenek waqt dibattitu parlamentari wara li sar magħruf li Fenek huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black. D'Elia kien xi ħadd dawn l-akkużi u fil-kontroeżami mal-editur tal-Avim Malta Julian Bonnici ħareġ li Bonnici ma rax il-messaġġ proprja li jissemma fl-artiklu. L-editur tal-Avim Malta qallu wara ritratt tal-messaġġ mibgħut. Għas-sit l-Avim Malta qed jidher l-avukat Andrew Bosch Cardona magħruf bħala l-Boċċa. Il-ġlieda bejn D'Elia u l-Avim Malta ixhieda oħra tal-qasma fil-Partit Nazzjonalista e kif l-attakk li fetaħ libell dwaru D'Elia sar ftit wara li Chris Peregin ingħaqad fil-Partit Nazzjonalista biex ikun strateġista tal-kap Bernard Grech. Fl-istadju bikri tal-proċeduri fil-qorti bejn D'Elia u tal-Avim Malta kien inqalan top għaliex tal-Avim Malta ma kinux dehru f'seduta. Ma marrux jiġbru l-posta reġistrata biex ma jiġux il-qorti biex flok toħroġ il-verità jibqgħu jitfgħu it-tajn. Dik serjetà kien qal Adrian D'Elia. Skont sostenituri ta' D'Elia, it-tajn ġej minn dawk il-kwartieri fil-Partit Nazzjonalista li għandhom kuntatti sew mas-sit li Peregin ta' Bernard Grech għad għandu l-maġġoranza tal-isħma fih u bekk huwa s-sit ewlieni tiegħu.